Id-dwar u l-kuluri mal-binjiet huma okkażjonijiet spissi bħalissa. Forsi iktar mill-lob pirotekniku li nhar it-tlieta der fl-isfond tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Però din id-darba ċelebrazzjoni kompluta ma kienx marbuta mal-istaġun tal-miliet, iżda ma kisba li l-ajruport ta' pajjiżna għamilha għall-ewwel darba, il-wasla tal-5 miljun passiġġier. Sodisfatti bir-riżultati, l-impjegati tal-ajruport inġabru għal ritratt tal-okkażjoni li tfisser li l-ajruport żied it-traffiku annwali tiegħu b'1,000,000 passiġġier fi 3 snin. Quddiem dawn ir-riżultati l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta daħal fażi ta' investiment ambizzjuż b'miljuni ta' euro jiġu investiti kemm fit-terminal u kemm fil-mitjar biex tkompli titjieb l-ewwel u l-aħħar impressjoni ta' Malta. Dan bilan li ċ-ċelebrazzjonijiet bħal ta' nhar it-tlieta jibqgħu jkunu spissi.